L-intervista lill-eks kamp nazzjonalista Simon Busuttil kellu fi program fuq l-istazzjon nazzjonali l-erba flaxija kompli tiżżid l-iskumdità għal Bernard Grech li kull ma jmur qed iħossu jintefa' fid-del ta' wieħed mill-prediċessuri tiegħu. Dan anke fid-daw li l-fazzjoni ta' Busuttil kienet l-istess waħda li tagħtu tmun tal-partit fidu u li issa għalhekk iħossu obbligat leha. Fl-intervista Simon Busuttil għamel twissija lil Bernard Grech. Dan hekk kif meta mistoqsi dwar jekk il-Partit Nazzjonalista għandu x-ċans jirbaħ l-elezzjoni ġenerali l-Imis, huwa qal fattur ewlieni li ser jiddetermina dan huwa kif ser jimxi Bernard Grech. Taħseb li għandu x-ċans jirbaħ l-elezzjoni l-PN b'Bernard Grech? Jekk għandu x-ċans jew le, jiddependi minn ħafna affarijiet. Kif jaħdem Bernard, bla dubju. Bir-riżultati f'żewġ tħarriġ fi tmiem il-ġimgħa juru lill-Partit Nazzjonalista għadu fl-istess ilma li kien fl-elezzjoni ġenerali tal-2017, Simon Busuttil għażel li jkompli jitfa' l-pressjoni fuq il-kap Bernard Grech. Sorsi qrib it-Tmexxija Nazzjonalista qalu Moa News kif din id-dikjarazzjoni ta' Simon Busuttil ittieħdet bħala twissija sottili sabiex Grech ikompli jimxi mal-linja tal-establishment li taħet mun. Dan hekk kif din saret f'sinerġija mal-pressjonijiet interni li hemm fuqu minn deputati li bil-barka tal-establishment jiġbdu l-ispak. Il-Gazzetta l-Orizzont ukoll irrapportat kif il-grupp ta' deputati li jsejħu lilhom infushom bħala Blue Heroes qed jużaw lill-ex-kap Simon Busuttil biex ikomplu jżidu l-kontroll fuq il-kap attwali tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Fid-dawl anke li Simon Busuttil qed ikun iżjed viżibbli fil-medja, il-ġurnal l-Orizzont irrapporta li din qed wassal għal skumdità min-naħa tal-kap Bernard Grech, għax din is-sitwazzjoni qed kompli timmina r-relevanza tiegħu fil-beraħ. Intqal kif bħalissa Simon Busuttil qed jikkordina deriet kontinwi fil-medja. Fil-fatt qabel l-intervista li kellu fil-programm fuq l-istazzjon nazzjonali, Busuttil kiteb fit-Times u anke kellu intervisti kontinwi fuq siti fejn il-Blue Heroes għandhom kuntatti tajbin. Ir-rapport tal-Orizzont għalaq billi semma kliem il-kap Bernard Grech nar il-ħadd li għadda li biex xi ħadd li kisira mal-fazzjoni jidħol lura fil-Partit Nazzjonalista l-ewwel irid jiġi riabilitat. Iżda din id-dikjarazzjoni Bernard Grech kien kostrett jagħmilha għax il-fazzjoni li dejjem iddettat fil-Partit Nazzjonalista għamlet ilu ċara li ma jistax jitfattort għal dak li ċara qabel fuq min kien qed imexxi il-Partit Nazzjonalista.